F'dak iż-żmien Ġesu qal: "U ngħidilkom li kull min jistqar quddiem il-bnedmin li huwa miegħi, bin il-bniedem ukoll jistqar li hu miegħu quddiem l-anġli ta' Alla. Iżda min jiġħad lili quddiem il-bnedmin, jien niġħad lilu quddiem l-anġli ta' Alla. U kull min jgħid xi ħaġa kontra bin il-bniedem tinħafirlu, iżda min jieqaf lill-Ispirtu Santu ma jinħafirlux." Meta jeħdukom quddiem is-sinagogi u l-kapijiet u s-setat, toqgħodux tħabblu raskom kif sejrin twieġbu jew x'sejrin tgħidu, għax l-Ispirtu Santu jgħallimkom dak il-ħin stess x'għandkom tgħidu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. X'inhu id-dnub li ma jinħafirx u li Ġesu iwissina dwaru biex nevitawh? Ġesu jaf li d-dixxipli tiegħu ser jgħaddu mill-prova u jassigurhom li l-Ispirtu Santu se jagħtihom dak li għandhom bżonn fil-mument ta' kuntrarju. U jwissihom imma li huwa possibbli li wieħed jiġħad u jirrifjuta l-grazzja ta' Alla, li jitlef saħansitra l-fidi kawża tal-bruda, tal-biża' u tan-nuqqas ta' twemmin. Fl-Iskrittura insibu espressjoni li tgħid li tiġħad lil xi ħadd ifisser li tiddiżonorah. Ġesu wkoll jitkellem dwar id-dgħwa kontra l-Ispirtu Santu. X'inhi dgħwa u għaliex id-dnub gravi ħafna? Id-dgħwa tikkonsisti fli tesprimi fik innifsek u bil-fom minn barra kliem ta' mibeda, offiża u difiża kontra Alla. I kuntrarju għar-rispett li Alla u l-isem qaddis tiegħu jixraqlu. Ġesu jitkellem dwar li id-dgħwa kontra l-Ispirtu Santu ma tinħafirx. Ġesu jitkellem dwar dan id-dnub eżatt wara li l-Iskribi u l-Farizej attribwew il-mirakli tiegħu għal ħidma tax-Xitan minflok għal dik ta' Alla. Dnub jista' biss jiġi maħfur jekk ikun hemm indiema sinċira u qrara tajba. Jekk xi ħadd repetittivament jagħlaq għajnejh għal Alla u jsott widnejh għal vuċi tiegħu, jasal f'punt meta ma jkunx jista' aktar jaraf lil Alla fejn jista' jsibu, u meta jara il-ħażin bħala tajjeb u t-tajjeb bħala ħażin. Li tibża mid-dnub fl-istess waqt huwa sinjal li inti m'intix mejjed għal Alla u inti konxju tal-bżonn tal-grazzja u l-ħniena ta' Alla f'ħajtek. M'hemmx limitu għall-ħniena ta' Alla, imma kull min jirrifjuta li jaċċetta l-ħniena tiegħu billi jindem u jirċievi s-sagrament tal-qrar, ikun jirrifjuta il-maħfra għal dnubietu u s-salvazzjoni permezz tal-Ispirtu Santu. Alla jagħti l-grazzja u l-għajnuna lil kull min jitlubielu b'mod sinċir permezz tas-saċerdot fil-qrar. Li taqta' qalbek mill-ħniena ta' Alla u tirrifjuta li żżomm il-bogħod mid-dnub u n-nuqqas ta' twemmin jirriżulta mis-supervja u n-nuqqas ta' tama f'Alla. X'inhi il-bażi tat-tama u l-fiduċja tagħna f'Alla? Il-mewt ta' Ġesu fuq is-salib rebħet għalina is-salvazzjoni u l-adozzjoni tagħna bħala ulied Alla. L-imħabba u l-ħniena ta' Ġesu, il-maħfra ta' dnubiet u d-don tal-Ispirtu Santu huma mogħtija b'xejn lil dawk li jarfu lil Ġesu bħala sidhom u s-Salvatur tagħhom. U inti fejn qed tpoġġi t-tama żgura tiegħek?
qiegħda fi Kristu u r-rebħa tiegħu bis-salib u l-qawmin tiegħu mill-mewt? Mulej Ġesu, inti it-tama u s-salvazzjoni tiegħi. Għamel li jiena nafda fik f'kull ħin u li nafda fil-grazzja tiegħek fil-waqt tal-kuntrarju u t-tentazzjoni. Aziza Marija, Om ħelwa tiegħi, itlob għalija u flimkien miegħi biex in-nar tal-Ispirtu Santu jaqbad f'qalbi u jimlini bimħabba sinċira u tħeġġeġ għal ibnek u għalik. Amen.